Bħalma jsir f'bosta bliet ewlenin madwar l-Ewropa u d-dinja, it-tlieta filgħaxija fil-Belt Kapitali Maltija se jsiru ċelebrazzjonijiet nazzjonali li bihom tintlaqa' s-sena l-ġdida. Dawk li sejrħu lejn il-Belt Valletta jistgħu jgawdu spettaklu ta' 6 sigħat fuq il-Park Prinċipali f'Misraħ San George li jibdew mit-8 ta' filgħaxija u jtulu sa' 2 ta' filgħodu. Fost l-aqwa talenti lokali se jieħdu sem f'dan l-ispettaklu bidħul b'xejn wieħed isib lill-band Awċija The Travelers, Ozelino and the Candy Moths, Kevin Kalleja flimkien ma' Kert Kalleja u Gaja Kawki, waqt li jalaq is-serata DJ lokali D-Ray, Nej Darmanin, Frank Zammit u Valentina Rossi se jkunu l-preżentaturi matul is-serata. Ma joqsux l-effetti speċjali fuq il-palk u l-murtali, sinonimi ma' dawn iċ-ċelebrazzjonijiet li jilqgħu s-sena ġdida f'atmosfera maġika u kolorita. Minn barra ċelebrazzjonijiet f'Misraħ San George se jkun hemm big screens armati tul triq ir-Repubblika u l-madwar. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, l-organizzaturi inkoraġġixxew lil dawk li sejrħula lejn il-Belt Valletta biex jagħmlu użu mit-trasport pubbliku, kemm permezz tal-karozzi tal-linja kif ukoll bil-baħar minnu lejn ta' Sliema u l-Kottonera, bis-servizz se jkun estiż sa' 2 ta' filgħodu. Iżda l-organizzaturi deru maħsuda meta kienu mistoqsija jekk ħasbux biex tiġi indirizzata l-problema ta' nuqqas ta' karozzi tal-linja disponibbli fil-venda biex iwasslu lura lin-nies fil-bliet u l-irħula wara l-fjask tas-sena l-oħra. Dan wara li s-sena li għaddiet, il-venda kienet ippakkjata bin-nies u diversi minnhom spiċċaw l-art wara li l-aħħar vjaġġ telaq mimli u ma għabbihomx.